Hallelujah! Nilqawkom ġewwa River of Love. Il-lejla minn ġewwa Erbarħula f'daqqa. Għax fejn iltaqgħu illum il-ġurnata jiltaqa' ħaltar xin san tal-xija Gudja u ħalaxa, letteralment. Imma l-indirizz huwa Tarshin Road, ħalaxa. Għal dan il-messaġġ illum ħanibda sensiela ta' talim ta' serja ta' talim li ħajkun nemmen revoluzzjonarju għal kollha kemm aħna. U għalhekk inħeġġitkom aħwa isimgħu bir-reqqa. Kulħadd jitlob warajja, Missi Qaddis. Kellimni, għatini revelazzjoni tal-kelma tiegħek mulej. Ġessu, inti ħallejt li wird kbir, għatini l-grazzja biex insir niskopri dan il-wird kbir li inti ħallejt għalija. Iftaħ li għajnejja, għatini revelazzjoni warfin, ħalli nsir nafek aktar, fisem Ġesu Kristu. Amen. Morru fil-Ktieb ta' Efesin kapitlu 1. Illum ħanibda serje ta' talim. Li s-serje ta' talim ħajkun jismu il-bniedem ġdid. Il-bniedem ġdid. Xut minnkom mitħla ta' dan it-talim, pero nista' ngħidilkom jiena inni fil-mulej minn 1995 kemm jiġu dawk 25 sena. 25 sena. U dat talim tant huwa vast li ma tispiċċa qatt titgħallem. Però nemmen li huwa mhux biss kruċjali, kruċjalissimu għalik biex twettaq is-sejħa ta' ħajtek lil mulej għandu għalik. Għalik biex inti tgħix ħajja vittorjuża. Eża saħwa, waħda mill-iktar skritturi favoriti tiegħi nħeġġitkom timmemorizzawha. Għax meta taslu l-ġenna Alla Sjan Pietru ħajsaqsikom dil-iskrittura kif taslu. Hija Romani kapitlu 5 vers 17. Li tgħidlek li aħna ġejna msejħin, ġejna mogħtijin grazzja abbundanti u poġġejjin f'sewwa Alla biex f'din il-ħajja nirrenjaw ma' Kristu. U meta jiena nħares lejn ħafna Kristjani, inkluż ħafna predikaturi, inkluż ħafna pastors għalliema li mhux qed ngħidilkom ma jħobbux il-Alla, mhux ngħidilkom li mhux salvati għax wara kollox dik Alla biss jara. Imma li huma qed jgħixu ħafna l-isfel mill-livell mir-revelazzjoni u mir-wirt li Alla għandu għalina. Jiena u inti qed nikbru fir-revelazzjoni, ġifieri dak li hemm tiġa lesta lina kontinwament għajnejna jinfetħu għalija. U r-revelazzjoni inti tikber billi timmedita l-kelma talla. Billi tisma' il-fidi tiġi permess ta' smieħ u smieħ tal-kelma talla. U billi tatwa. Għax inti tista' tisma' biss. U jekk ma tatwaħħix, ġakbu għed sadax tgħidlek qed qarraq bik innifsek. Sewwa, allura meta inti tisma' l-kelma talla u tħallija tidħol fik, qed issir trasformazzjoni. Però xi ħaġa interessanti, meta inti twilit minn ġdid, inti mhux ġejt per se mibdul, inti meta twilit minn ġdid, inti mhux ġejt infejjaq. Meta inti twilit minn ġdid, inti ġejt irrikrejat. Inti letteralment dak li inti kont taf qabel ma ntqajt ma' Kristu miet totali. Illum ħanibda miss naqra dejn l-oċean li għandna nistudjaw, għax ħajkun Bible study kull nhar terba' fuq hekk. Dejn l-oċean li hemm x'tistudja, irridu nibdew nifhmu għaliex din hija r-realtà ħafna Kristjani ma jfhmuhiex. Ma jaqbduhiex, il-kunċett ma jaqbduhx. Meta l-Iskrittura tent titkellem fuqu. Nfakkarkom, ħansaqsikom mistoqsija li suppost intom tafuha. F'kemm jiem Alla ikkrea d-dinja? F'kemm? F'6 jiem ikkrea d-dinja u fis-7 straħ. U ovvjament ma straħx għax kien għajjien. Il-kelma straħ tfisser ġifieri waqaf minn xogħlu.
Sewwa, mhux għax ħajja. Jesus, ħammu nieħu nasa. Għax da xogħol kollu. Għax waqaf minn xogħol, dak fisser waqaf minn xogħlu, mhux għax ħajja. Is-sabat ma tistrieħx għax inti tkun għajjin, għajjin wara l-lejl għandna l-mħadda jew il-mara u r-raġel u strije. Sewwa, fiżikament. Imma x'ġara wara li Ġesu Alla l-Missier l-Ispiritu Santu straħ. Raġel beda jaħdem. Ftakar Ġesu x'qal f'Ġwanni 14, jien il-Missier għadna naħdmu. Għadhom jaħdmu. Dak baqax li waqaf mit-xogħol. Għax imbagħad ġurnata t'8. The 8th day. And the 8th day is the new creation. Il-ġurnata ġdida hija l-kreazzjoni ġdida. Allura dak il-kreazzjoni l-antika għaddiet totali. Il-kreazzjoni antika għaddiet totali. Però taf kemm huwa statement faċli u fl-istess ħin statement diffiċli dak. Mhux ħan nirrispondikom issa, però ħan nagħmilkom mistoqsija. Liema? L-imbiċċa għadda. Meta ngħidu li l-kreazzjoni antika għaddiet u sar ġdid. Lim. Pasegwi l-episodju. Efesin kapitlu 1. Efesin 1. Halleluja. Mela, dil-ġimgħa jiena kważi kuljum, it-tfal tiegħi jaqraw il-Bibja fl-imkien miegħi. U darba fil-ġimgħa jien u l-mara tiegħi u t-tfal niġborhom madwar mejda, naqraw il-Bibja u nitolbu. Meta t-tfal iħalluna. U qed ngħid iħalluna għax għandi t-tfal tiegħi il-mument kif nibdew naqraw, nibdej li what does this mean? This means this. U it-talba dik li suppost ħan nagħmlu forsi nofsija, tliet kwarti tispiċċa xi satej u għadna qasbien nitolbu għax ħin kollu mistoqsija waħda wara l-oħra. So, it's not bad, però il-tifel tiegħi sa għamil li statement li Alla ġab revelazzjoni fuq il-mejda tagħna xi 4 ilu. Mela konna qed naqraw ktib ta' Eżodu, għax qed naqra l-Bibja mill-bidunet sa ħalli dis-sena nkun qrajta kollha totali. Kemm il-darba qrajta kollha ma sporadically. Immissa qed naqraħħa xejdula konsekuttiva. U bdejna nitkellmu fuq meta Alla ħareġ il-poplu tiegħu mill-istorja immensa biħa morru qraw anke smajtuha jew rajtuha film, morru qraw għax ħataru affarijiet li qatt ma qrajtuhom. Biss qed ngħidilkom. Meta Alla ħareġ il-poplu tiegħu mill-Eġittu, Mosè ftakar, Alla qajjem il-Mosè ma' Aron ħuh, sewwa kellu l-oħtu Mirjam, ħarġu l-poplu tal-Alla mill-Eġittu. Però Mosè, interessanti, this is a powerful revelation. Alla uża l-Mosè biex joħorġu biss mill-Eġittu lil poplu tiegħu. Però qatt ma Mosè rnexxielu jdaħħal il-poplu fl-Arti Mweda. Kellu jqajjem lil Ġoswe biex jidaħħal il-poplu tiegħu fl-Arti Mweda. Issa Mosè jirrappreżenta l-liġi. Ġoswe jirrappreżenta l-grazzja. Il-liġi ta' ilek midnub għax iġibek konxju ta' kemm għandek bżonn tinħeles. Imma jekk ma ssibx il-grazzja ta' Kristu, inti tibqa' u tmut xorta waħda mejjed fid-deżert. Dik ir-revelation, believe it or not, Mikaja sħareġ biha. I said, holy Jesus, my son is preaching to me. Lord, at the age of 8.
kemm hija powerful dik iskrittura għaw dik ir-revelazzjoni. Il-bniedem għandu bżonn jisma' l-liġi biex jinduna bħalma tgħid f'Romani 9 biex jinduna bid-dnubu. Però id-liġi qatt ma salvat lil ħadd fit-Testament il-Qadim u laqqas ma salva lil ħadd fit-Testament il-ġdid. Għalhekk inti il-bniedem all right, il-midneb, il-midneb mhux il-Kristjan, il-midneb tippritkalu is-salvazzjoni li għandu bżonn jindem idur minn nubitu u jara fil-Kristu bħala Salvatur. Kemm hawn nies fid-dinja f'Malta li jafu li huma medembin u jafu li huma medembin u xorta ħajmorru l-infejn. Għax semgħu ħafna bid-dnub, imma ma semgħux li hemm il-grazzja available biex ikunu wilda minn ġdid u jsalvaw. U għalhekk il-ħin kollu dnub, għax waqfu fid-deżert. Jiena u inti msejħin biex indaħluhom fl-art imwieda. Halleluja. Għalhekk inti issa meta bniedem jiġi taħt il-konvinzjoni li huwa midneb, issa pritkalu il-grazzja, pritkalu il-Ġesu Kristu ħalli idaħlu fl-art imwieda Ġoswe, Jexxua, is-Salvatur Alla li salva. Issa isimgħu għadi, morru l-Efesin kapitlu 1. Dawk kollha li jipprovu jmorru lura taħt il-liġi laqqas qed jindunaw li qed jobsqu il-grazzja. Laqqas qed jindunaw li Alla sejħilhom għall-art imwieda imma jridu jikkampjaw fid-deżert. A sad reality, but it exists a lot and it's common. Ejdu li min fit-Testament il-Qadim twilet minn ġdid. Ħadd. Kellu jiġi Ġesu Kristu biss, kellu jiġi Ġesu Kristu u biss seta' jdaħħalhom fl-art imwieda. Efesin kapitlu 1 vers 15. Għamela talba tiegħek din iskrittura, għamela talba tiegħek din. Għalhekk kien ukoll li smajt bil-fidi tagħkom il-mulej Ġesu u bil-mħabba tagħkom lil qaddisim kollha ma niġbaqat niżħajr minħabba fikom meta niftakar fikom fit-talb tiegħi. Din għamela talba tiegħek. Alla ta' Sidi Ġesu Kristu, il-Missier ta' Glorja, jagħtini spiritu ta' erf li jirrevelali biex naraf sewwa u jdawwalli l-għajnejn ta' qalbi biex naraf, jiġifieri jom kella ikolli revelazzjoni x'inhi t-tama tas-sejħa tiegħi, x'inhi l-għana riches tal-glorja tal-wirt li tal-ili biex naqsam mal-qaddisin. Ejda, Alla tani wirt. Rik, għani, biex naqsam mal-qaddisin. Mux mal-medinbin. Dan il-wirt mux mal-medinbin. Dan il-wirt tal-qaddisin. Tarfu xinu l-kobor bla is tas-seta tiegħu fina. U Alla kemm min kbir, veru. Veru. U tinsaqad dik. Imma da mhux hekk tgħid. Il-qawwa tal-kobor tal-Alla fija. Fik. Jien li emmint skont il-ħila tal-qawwa kbira tiegħu li ħaddem fi Kristu. Meta qajmu mill-lingwitu qiegħdu fil-lemin tiegħu fis-smawiet. Il-fuq minn kull saltna u seta, minn kull qawwa u ħakma. Il-fuq minn kull isem li jissemma. Mhux biss żmien ta' issa, imma wkoll li ġej. Iva qiegħed kollox taħt riġlejh. U għamlu ras fuq il-Knisja kollha. Li ġismu il-milja ta' dak li jimla kollox.
Dan il-passaġġ biss ngħidlek jien għandi xahar biex noqgħod niddissect jaħ. Da biss. Go home and dissect this passage. Eżi saħwa ħanejdilkom aħu, isimgħuni sewwa. Ħadd ma jieħu għalih. Qed nara xi wħud minnkom bla Bibja. Ġibu l-Bibja l-fellowship. Ġibu l-Bibja magħkom il-fellowship. Għajon kella ġibu jekk għandkom smartphone, għandkom dumb phone. Smartphone is the one with the Bible. Qed tifhmu? Ħalli tara bajnejk. Tara. Għax meta tara u tisma' ħatiftakar aktar. Amen. Di mhux biex nikkondannakom, imma biex nġikom kunu aware ħalli titalmu tarawa l-kelma, mhux biex tisimgħuha taraħħa. Issa, morru fit-tieni Korintin. Tieni Korintin. Kemm minnkom qed taqbdu xi ħaġa? Għaw xi ħaġa jaqbad? Mhux qed ngħidlek għal żewġek taqbadlu saqa. Okay. Isimgħuha. Din l-iskrittura ħanużawha ħafna fil-ġimgħat li ġejjin. Vers 16 u vers 17. Tieni Korintin, kapitlu 5, vers 16 u vers 17. Għalhekk aħna ma narfu lil ħadd skont il-ġisem. Wow. Ħanaqraħilkom bil-Ingliż ta' 5:16. Ħanaqraħilkom bl-amplified. Amplifikata dawn. Daw minn ħobbu jgħid ħafna. Amplified. Vers 16. Mela, so from now on, we regard no one from a point of view according to worldly standards and values. Wow. ħanerġa' ngħidha di this is powerful. Min issa l-qudiem ma nikkonsidraw lill-ebda uman minn punto di vista skont l-standards u l-valuri tad-dinja. Għalkemm aħna konna nafu l-Kristu fil-ġisem u mill-punto di vista umana, imma issa ma narfuħx iktar hekk. Wow. Verse 17. Ħana naqraħilkom bil-Ingliż u bil-Malti. Therefore, għalhekk jekk xi ħadd huwa fi Kristu, ifisser xi ħadd li ġie mnaqqax maqqat ma' Kristu bil-fidi is-Salvatur u issa huwa kreatura imwilda u imġedda mill-ġdid bl-Ispiritu Santu. The old things, l-affarijiet qodma, the previous moral and spiritual condition, il-kondizzjoni ta' qabel spirituali u morali għaddit. Wow. Ħares. Behold, new things have come. Affarijiet ġodda ġew. Because of spiritual awakening brings a new life. Għaliex il-qawmin spirituali ġab ħajja ġdida. Wow. Kien fiha x'tomondi? Hallelujah.
Meta wieħed jingħaqad ma' Kristu, isir ħolqien ġdid. Il-qadim għadda u daħal il-ġdid. Kollox ħaniqafin. Kulħadd jgħid jiena kreatura ġdida. Dak il-veru jien. Ġejda. Jiena kreatura ġdida. Ikkreata fi Kristu. Ikkreata skont Kristu. Ikkreata fi xbija ta' Kristu. Dak il-veru jien. Jekk jiena ngħaddi quddiem id-dar tiegħek u l-faċċata tiegħek għandha bżonn iż-żeba'. Jiena ma ngħidlekx, bro, ejalaw ħanisbħok waħda. Għanta fimni? Jew, bro, għandek bżonn tkaħħal għax għandek ħafna rqaqat, għandek ħafna xquq, għax il-faċċata għandha bżonn ta' renovazzjoni. Inti ma tiġix il-fellowship u jiena ngħidlek isma' ejalaw ħankaħlek. Tagħmel sens? Għax id-dar hija fejn toqgħod, mhux int. Għax il-veru int huwa ġdid. Fejn toqgħod il-Bibja tgħidlek it's passing away qed jgħaddi. Imma l-ġdid ma jgħaddi għad. Il-dar fejn ngħix irid inżomma nkaħla mbajjada nagħmilha sealer ta' spiss. Il-ġdid ma jgħaddi qatt. Darba l-oħra l-mulejta n-revelazzjoni vera powerful. Isimgħuni ħanilkom aħna. Kemm minnkom temnu t-tieni Korintin kapitlu 5 vers 17. Temmina b'qalbek kollha. Isimgħuni sew. Isimgħuni sew. Fl-iskrittura tgħidlek kull min ħanaqrawha fl-imkien 17. Meta wieħed jingħaqad ma' Kristu, isir sar dan deal ħolqien ġdid. Jiġifieri isimgħuni, kemm minnkom sirtu ħolqien ġdid? Minn mindu sirtu ħolqien ġdid, kemm minnkom sirtu ħolqien antik? Sirt ħolqien antikin? Ġejt antikwat ġifieri? Le. Ħanerġa' nagħmel mistoqsija. Kemm minnkom sirtu ħolqien ġdid? Minn mindu sirtu ħolqien ġdid, kemm minnkom sirtu ħolqien antik? This is think. If you don't think, you sink. And stink. Mela la sirt jiena ħolqien ġdid, għadni ġdid. Il-ġimgħa d-dieħla għadni ġdid. Sena oħra għadni ġdid. Il-faċċata għandha bżonn tikħil u żeba'. U xħut minnkom nisa tamlu la ħafna seba'. Imma ġewwa ma jeqdim qatt. Kull jum jiena ġdid. Għada jiena ġdid. Il-ġimgħa d-dieħla jiena Gordon ġdid. Qatt ma teqdim. Għax dak li huwa spiritu huwa etern. U dak li huwa etern m'għandux il-bira kullu għadha dejjem huwa issa. Wow, that's powerful stuff. Issa morru fil-ewwel Tessalonikin għad baqana taf kemm għandna x'nu modu f'di. Tinsiex iġibu x-xedaq magħkom. Halleluja. Kemm minnkom qed taqbdu xi ħaġa.
Grazzi Ġesu. Ħanejdilkom aħwan simawni sewa. Simawni sewa, Spiritu Qaddis, ejni biex nitma din il-kelma lill-poplu tiegħek. Jaqbduha, jikluha, jomodduha u jikbru bija. Jekk taqbad dat-talim, isimgħuni, jekk taqbad sew dan it-talim, ma jkollokx mument ieħor ta' guilt il-kumplament ta' ħajtek bħala Kristjan fuq din id-dinja. Jekk taqbad dan it-talim, ma jkollokx minuta oħra ta' kundanna sakemm tkun għadek f'dan il-ġisem f'din id-dinja. Jekk taqbad dejn il-verità, ma jkollokx minut oħra f'ħajtek ta' biża'. Jekk taqbad dan it-talim b'revelazzjoni, ma jkollokx minut oħra ta' dubju. Għax waħda mill-iskritturi li ħanħarsu lejha iktar qudiem minn nistgħidilkom bl-ammen, l-ewwel Korintin 6:17. Kull min huwa maqud ma' Kristu huwa spiritu wieħed. Issa ħantikom x'tomodu. Tħallix dak li ħanejdlek issa tifgak. Kristu ma jidnibx. Kristu ma jimraċ. Kristu ma jibżax. Kristu m'għandux limiti. Kristu m'għandux dubju. Il-bniedem li għadu immatur għax għadu ma milx it-transfer li jibda jaħseb bħala bniedem ġdid. Imma jaħseb bħal bniedem l-antik ġo ġisem ġdid. Mux jitkellem għal ġisem tal-laħam. Ftakkar li dan Bibja tgħidlek ġismek huwa t-tempju tal-Ispiritu Santu. Ħafna minna ma nirrealizzawx imma fina hemm ġisem ieħor. Jissejjaħ il-ġisem ta' Kristu. Qed tifhmu aħwan? Omodu. Jikolkom mistoqsijiet, jiktbuhom fuq karta, tista' tagħtihom li u anke forsi nindirizzhom minn fuq il-pulptu. U s-probabli ħan indirizza kollox anyway. Imma by time. Imma l-biċċa xogħol hija di liema realtà jiena u int qed ngħix. Ir-realtà tal-bniedem l-antik jew ir-realtà tal-bniedem ġdid. Aħwa, jekk fuq liema realtà inti tgħix, dik hija l-perspettiva tal-kumplamentu ta' kollox f'ħajtek. Is how you see yourself today in Christ. Kif tara li kellhom fi Kristu, accordingly shall be your plans. Accordingly shall be your faith. Accordingly shall be your confidence. According shall be how you receive. According shall be how you talk. Accordingly shall be how you think. Imma minflok għandna ħafna Kristjani li ġewwa hemm ġisem ġdid ta' Kristu imma jaġixxu bil-ġisem l-antik. Allura mhumiex qed jgħixu il-milja tal-glorja li Kristu ġabilna fil-wierd kbir tiegħu. Avolja qiegħed miegħek u qed iġġorru kull imkien miegħek, imma m'intix qed tgħix ir-realtà tiegħu. Pause. Massage your brain a bit. Okay. Hello, anybody home?
Bħassa għandi għabdejn dikom feed the birds, feed the birds. Sul minna u zmajin. Alleluja. Mela, morru fl-ewwel Tessaloniki. ħanejdilkom dal-statement għal-issa. Dan huwa it-talim prinċipali tal-kreazzjoni ġdida. Dan huwa t-talim prinċipali tat-teoloġija ġdida fit-twelid mill-ġdid. Dan huwa t-talim prinċipali li Pawlu tanġi ippersekwitat fuq. ħafna mill-Kristjani jgħixu taħt kundanna, jgħixu bħala second citizens, ċittadini tas-saltna, għax ma jgħixux vir-revelazzjoni ta' din ir-realtà. L-aġir tiegħi ta' kuljum, kif Marti titkellem miegħi, kif jiena nitkellem ma' Marti, kif jiena naġixxi ma' Ħuti, kif jiena naħseb, nippjana, kollu is on this. The moment you get this, your worldview will change. Il-view ta' dinja tijak titbiddel. Kif tarbel lil ħaddieħor jitbiddel. Kif tirċievi x'jgħidlek ħaddieħor jitbiddel. Kollox jitbiddel. Għax isek inti. Kemm hawn minnkom tiftakru l-istorja ta' Frankenstein? Frankenstein, tiftakar Frankenstein? Ġisem kbir, imma qatawlu rasu ta' ħras ta' xi ħadd ieħor. Infatti, intom kollha Frankenstein, ħansemmuh Frankenstein tal-messaġġ. Għax Alla qed juża ġisem imma taħkom moħħ Kristu. Taf li jekk tgħid l-Iskrittura. Għalkemm il-bniedem tiegħi issa ġie msallab ma' Kristu u dan il-ġisem issa huwa mejjed issa tużah Ġesu Kristu biex Kristu jgħix ġo fija. U min ġo fija? Dik hija realtà skritturali, tieni Galatin 22. Però kemm minna ngħixuha b'revelazzjoni. I'll give you a hint. If you react to the world, you're acting in the old man. Jekk jiena ninflok naġixxi, nirreaġixxi, jiena qed ngħix skont il-bniedem l-antik. Il-bniedem il-ġdid huwa kontrollat minn Kristu. Il-bniedem l-antik huwa kontrollat mill-għadu. U għalhekk imbagħad tara Kristjani jgħixu ħajja doppja. U għalhekk imbagħad għandek xi wħud fejn jaqgħulek f'kundanna, condemnation, imma tgħid jiena nħobbu veru l-mulej, imma nħossni ipokritu pastor. Isimgħuni. Jekk inti żbaljajt u inti tħossok ħażin, huwa sinjal li m'intix ipokritu. Xi wħud minnkom ma qbadtuhiex dik. Jekk int qed tgħix għal Kristu, fi Kristu u bi Kristu, u int żbaljajt. U int tħossok ħażin. U inti tgħid li passer miġi iktar il-fellowship ta' xi nħossni ipokritu. Bil-kontra, il-fatt li tħossok ħażin, m'intix ipokritu infatti. Għax il-fatt li tħossok ħażin, inti qed turi lilek innifsek li inti ma tixtiex tgħixek qed jiddispiċik. L-ipokritu, jien taf kemm jiena tajjeb, jew mhux m'hemm bżonn jgħidha verbalment. Sewwa, u jaf li mhux, u kontent hekk. L-attur huwa l-apokritu, il-kelma apokritu fil-Grieg tfisser iktar. Attur. Ġesu taf x'qallhom mill-Farisej, intom atturi. L-attur jaf li dak li qed jirrexta mhuwiex hu. Just qed ipoġġi karattru li mhux hu. Jiena kont nagħmel acting, kont għamil żmien imur l-imtada, kont fi show business.
Kon nafx tisser tirreċta. Sewa, illum bħala Kristjan. Qabli għaw min jgħid li dak qed jirreċta, ma jibordax. Jgħidu li laqas affettwani, qas boderjani, u laqas ma twaqqaf ma twaqqafhom. Ħallihom jgħidu. Sewa, imma minnu Kristjan vera u jiżbalja u jħossu ħażin, tħal tiblax il-gidba tad-demonju iktar għax inti ipokritu, jekk tħossu ħażin propju m'intix ipokritu. Ifisser li inti ma tixtieqx di, allura għandek xi kultant għandek dik il-battalja tal-fidi, għandek xi kultant fejn tiddajjef fil-ġisem, mhux spiritwalment fil-ġisem. Sewwa, jew nkella, insomma, għandna ħafna x'nimirħu fuq għadi. Però isimgħu nixtieq nwassal messaġġ għal ħafna Kristjani li naroħħom fit-toroq, naroħħom il-grocer, naroħħom xi shopping center, u jgħidu li pastor, inħossni ipokritu jekk niġi. Tħossok ħażin dak li tagħmel ejwa. Mela m'intix ipokritu. Inti propja anzi qed tgħidli li jiddispjaċikom ma tixtieqx tgħix għadi. Praise God! Come to church. Tifmu? Immaġina jiena mmur il-gym, nagħmel xi ftit weight lifting u jibdew ġan is-sidri u jibdew ġan il-muscles. Kemm intħoss ħażin mhux ammur iktar. Propju għax qed tħossok ħażin għandek tmur iktar. Qed tifhmu? Mela l-ewwel Tessaloniki. Halleluja, tuħdu pjaċir eżis aħwa. Ejd, grazzi Ġesu. Mela, din l-iskrittura nixtieqkom timmemorizzawha. Hemm ħafna skritturi li ħantikom f'daw il-ġimgħat li ġej immemorizzawhom. Isimgħuha. Vers 23. Ħanibdew naqraw wara, ħanibdew naqraw kapitlu 5 ħsibkom tafu jiena, ħsib taqbattuha bl-ispiritu. L-ewwel Tessalonikan kapitlu 5 vers 16 ħanibdew minn hemm. Ifirħu dejjem. Ifirħu dejjem. Jista' l-bniedem li jgħix fil-ġisem jifraħ dejjem? Jista' l-bniedem li jgħix kontinwament fi Kristu jifraħ dejjem? Jaqqas jista' jieqaf. Jesus never knew a dull day. We're about to learn about another type of norm. Kingdom norm. Ifirħu dejjem. Itolbu bla jeda. Dik il-kelma tolbu ma taġobnix. Issa ħadd ma joffendi ruħu. Għax mill-moment li tgħid il ġaħat titlob, taf xi jfisser għalih ejt talba jew ejt ftit talb, mettux it-talb tal-lum. Ma qbadtix. Itlob dejjem ġifieri. Żomm kontinwament komunikazzjoni mal-mulej. Ara, wasal it-talb tad-disa, kulħadd jgħid it-talba tad-disa. Hello! Qed tifhmu? Mela meta ssib il-kelma itlob fil-Bibja, għalik biex inti titgħallem u tifhem iktar, neħħija l-kelma talba, speċjalment sakemm inti verament moħħok u ħsibielek jiġu mġedda. Ikkomunika mal-mulej. Faħru, saqsih, itolbu direzzjoni, għidli jorik xi ħaġa xi jsir taf, ringrazzjah, involvih, isu l-ħabib tiegħek. Mulej din minix nifhimha, mulej intix taħseb fuq għadi, jiena ħan nagħmelek. Mulej ħanejlek kemm nixtieq immur sa jien naf sa Londra. Intix taħseb mulej. Dak inti x'qed tagħmel nitlob. Ejn nitolbu. F'isem tal-Missieru tal-Ibnu tal-Ispirtu Santu. U dak mhux biex qawwa Trinità ċajt. Imma dik hija il-kunċett ta' ħafna x'inhu talba għal ħafna nies. Amen. Itolbu dejjem, bla jeda. Iżdu ħaj lill-Alla f'kollox. Kontinwament irringrazzjah. Eżis aħwa.
Ovvjament, ħanitkellem għalija, għax jekk nitkellem fuq kabli tuħu għalik, mela ħanitkellem għalija, jimma nħuġ għalija. Waħda mill-affarijiet li nagħmel jiena kontinwament hija nirringrazzja lill-Alla. Grazzi tal-ġurnata, grazzi tal-karozza, grazzi tax-xemx, grazzi tar-rieħ, grazzi tat-tfal, grazzi tal-knisja, grazzi tal-paga, grazzi tan-nies, grazzi ta' ħuti, grazzi tal-familja, grazzi. Kontinwament, grazzi tas-sodda, grazzi tal-imħadda, grazzi tal-ikel. Eżis aħwa, jina wint, miljun oġġett għanna xiex nirringrazzjaw il-mulej. Il-kumdita li inti tgħix fiha Malta, bħala Malti, jew li anke l-fatt li tista' tkun barrani tgħix Malta, hija rari ħdej il-kumplament tad-dinja. Hija rari. Jiena lil-lejla għandi saqaf fuq rasi, għandi mhux ħammur id-dar norqod fil-bart. Kemm hawn fid-dinja? Laqqas għandhom sodda, jew jordu mal-art, jew jordu fuq il-konkos, jew jaqbdu gazzetti u jiena tgħix f'din il-kumdità. Mhux qed jiddispeċini għax Alla jbierek il-poplu tiegħu. U aħna ngħixu f'pajjiż li dawn l-affarijiet huma faċli jew possibbli li takkwistahom. Imma ma nieħu xejn for granted. Tieħu xejn for granted. Tieħux dan il-post kemm idilkom minn mindu dħalna ġo fih. Qabel ma tieħduhx for granted. Illum intqajt ma' pastor, ħabib tiegħi, God bless him, għalli proset tal-post sabiħ li għandkom. Aħwa, di mhix xi ħaġa komunità. Li xi ħadd ikollu post. Mhux qed ngħidilkom niftaħru biha kemm aħna aħjar ma ħadd ieħor. No. It's just be grateful. Be grateful. Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Mela komplu. Dan hu li jrid Alla minn għandkom fi Kristu Ġesu. Ismawni. Dan hu li jrid Alla mhux għal Kristu Ġesu, jew għax hekk Ġesu qalilna. Dan hu li jrid Alla dawk li huma fi Kristu. Ħantikom eżempju, hawn xi ħadd pregnant hawn. Hawn xi ħadd pregnant, in-nisa ovvjament. Jiena nkun pregnant kull weekend u kull nhar terba'. Nkun pregnant bil-kelma. Ma meta jkun pregnant, meta mara tkun pregnant, xi jkollha? Ikollha ħajja fiha. Però dik il-ħajja ma tiddependix weħda, dik il-ħajja tiddependi fuq il-ħajja li qed iżomma. Mela biex tgħaddi xi ħaġa għal dik it-tarbija, jekk hux bart, jekk kesħa, jew fluenza jew sola, trid l-ewwel tgħaddi mill-lom. Mela biex inti lilek jaqbadni xi ħaġa jrid jgħaddi l-ewwel fi Kristu. U fi Kristu mhux ħajgħaddi. Jekk jiena ngħix bir-revelazzjoni li Kristu huwa pregnant bija. Għax jiena fi Kristu Ġesu. Din ir-rieda. Dan li jrid Alla għal min jgħix fi Kristu. Jien ma ngħix fi Kristu għax niġi l-fellowship. Ngħix fi Kristu kontinwament, ħajja kontinwa. Komunikazzjoni kontinwa, grazzi, titlob bil-lingwi kontinwu, nisma' l-preachings kontinwa. Listen, if you don't love my Jesus, I am going to be very boring to you and I do not apologize. Għaxina iffissati, brainwashjat, min kollox, tista' tgħidli l-adjectives kollha u ngħidlek grazzi and whatever else is left, I claim them too. Hallelujah. Imma għaliex għax illum jiena mhux ngħix għal Kristu. Jiena ngħix fi Kristu. Allura jekk dak kollu li jagħmel Kristu bil-forsi jagħmlu fija u jagħmlu bija għax jiena ngħix bija. U nedneb meta ma nagħmilx l-aġir u l-ħsibijiet u l-klin u d-deċiżjoni tiegħi fih. U m'hemm bżonn għax nidaj xi dawħa, jew għax nisraq xi flus, jew għax nara l-pornografija, jew għax inħares xi waħda lej waħda darbtejn tlieta. Mhux dak. Nista' nidneb għax mhux qed ngħix fis-seċ ġifieri. Għax Alla għandu pjana li għalik. And the level of that plan is called heaven. Dal-messaġġ jistgħu ntuħ titlu ieħor. Meta l-ġenna ġiet fuq l-art. Il-ġenna
ġiet fuq din l-art, aħna trab tal-art. Il-ġenna ġiet fuq din l-art. Jina u inti, Kristu ġi biex jatina ġenna fuq dil-biċċa art. Trab. Dik hija li Ġesu kellu f'moħħu, mhux li jibda reliġjon. Qed tifhmuha? Halleluja. Dan huwa li jrid Alla minn għandkom fi Kristu Ġesu. Ixxekklux l-Ispiritu Santu. Ixxekklux, x'niktux. Hemm ħafna x'jistgħu nitalmu fuq dan. Tmaqdrux il-profesiji. Ippruvaw kollox jiġifieri, pastor, isma' ġiet moda tat-tatuħ ħabu nipprovax, il-Bibja tgħidlek prova kollox. Pastor, daħlet moda ta' jilbsu qalza waħda twila, waħda qasira u bit-toqba fuq wara, moda. Mhux il-Bibja tgħidli prova kollox. Ipprova kollox jiġifieri, arbel kollox. Halleluja. Amen. Pastor, isma' ħanejlek jiena nħobb in-nisa ma ħaniprova naqama l-irġiel ukoll. Amen. Għodu attenti kif taqraw il-Bibja ħwa. Amen. Mela, ipprovaw kollox, it-tajjeb żommuh. U fuq kollox, warbu kull xorta ta' ħażen. Isma'w vers 23. U ħan nispiċċaw bdillum, ħan komplu talmu. U Alla taslim, iqaddiskom f'kollox. Kulħadd jgħid iqaddisni f'kollox. Alla taslim, iqaddisni f'kollox. Alla taslim, jissantifikani, jikkonsagrani, iqaddisni f'kollox. F'kollox. Di fija ħafna x'tomodi? Il-kelma jqaddisni. Jiġifieri ħajti issa ġiet mibdula fl-ispirtu, fil-ruħ u fil-ġisem. Jiġifieri fl-ispirtu dak li jiena ġejt imwieled minn ġdid. Fil-ħsibijiet tiegħi, is-suket tiegħi kif naħseb, kif naġixxi u fil-ġisem. Il-ġisem ma jikkontrollok qatt bħala Kristjan. Il-ġisem biss huwa l-karozza fejn għandek tmur. It's just the transportation vehicle. Kapix? Jina hawnhekk il-fellowship ġejt bil-karozza. Pero jina minix il-karozza. Hawnhekk jien il-fellowship ġejt dan il-ġisem. Imma jien minix dan il-ġisem. Jiena ngħix f'dan il-ġisem. I am not what you see. I am much more than what you see. And so are you. Fi Kristu Ġesu. Amen. Halleluja. U Alla taslim għaddiskom, kulħadd iqum bil-wifqa. U waqt li niddikjaraw din, niddikjaraw fuqna bħala talba. Talba ddikjara minn qalbek, ipoġġi għajdek fuq qalbek, iżis. Alla missier, Alla tiegħi, mulej tiegħi, Alla taslim, għaddisni int f'kollox. U żommni sħiħ bla ma nkun mittifes fl-ispirtu, fir-ruħ u fil-ġisem. Sa ma jiġi Ġesu Kristu għax fidil int u Alla li sejjaħtli u li tagħmel dan fil-ħajja tiegħi fi Kristu Ġesu. Amen. Jekk inti llejla smajt din il-kelma u għadek qed taqbad x'qed jipprova jgħallem il-mulej meta jgħidilna nitwildu minn ġdid. Eżiż aħwa Alla ma qallekx għamel it-tajjeb jew għamel xi ħaġa biex inti tkun tajjeb quddiem għajnejja. Alla qalek kun imwieled minn ġdid. Not get born again, be. That's a powerful truth. Be born again. I didn't get born again. I am born again. I am new every day. I didn't get new. I am new. Jien ġdid kull jum. Jien ġdid kull jum fi Kristu. U jekk inti l-lum qiegħtaw u dawk kollha intom ġodda. U nsaqsikom mistoqsija. U ngħidlek li inti
U oħrajn li qegħdin hawnhekk u li tisimgħu mill-YouTube. Inti dik u tmut illum, Alla ħares qal. Inti ċerta li inti tmur il-ġenna? ċerta? Għajli l-verità, tibżax, għajli. ċerta intom? ċerti? Tixtieq tkun ċerta ma? Tixtieq tkun ċerta li kieku inti tmut dan il-ġisem, tmur preżenti ħdej il-mulej kif tgħid l-Iskrittur. Tixtieq? Għalhekk il-mulej jgħid, jeħtieġ li titwieled mill-ġdid. Għax jekk bniedem ma jitwilidx mill-ġdid, la jista' jara u laqqas jidħol fis-selta ta' smawi. Amen? Kulħadd jolli jdejh il-mulej. U dawk li intom tixtiequ tagħmlu din it-talba għall-ewwel darba fil-ħajja tiegħek. Ejdi talba warajja minn qalbek, illu missi qaddis. Grazzi tal-kelma tiegħek. Abba missier, int il-missier, qaddis, ħanin, mimli tjieba u mimli mħabba. Għatini revelazzjoni, ħalli nsir nafek iktar. Jina naraf mulej li minajrek ma jina xejn. Jina naraf Ġesu li għandi bżonnok bħala salvatur tijaj. Jina naraf li namidneb minajrek ma jien xej u minajrek ma jien kapaċi għal xej. Imma int ġejt Ġesu u 2000 senilu is-sallabt għalija u ħadd il-post tijaj fuq is-salib biex permess tal-mewt u l-qawmin tijak jien nista' nkun salvat inwilet minn ġdid u jkollu l-ħajja ta' dejjem. Ejja f'qalbi mulej, salvani, imlini bil-preżenza tiegħek. Ħu over int fil-ħajja tiegħi. U millum il-qudiem, f'dan il-moment, f'din il-ġurnata, ngħaddim il-ħajja l-qadima għal ħajja ġdida. U millum il-qudiem niddikjara li jiena mwilda minn ġdid, jiena mwieled minn ġdid permezz ta' Ġesu Kristu li bentalla l-ħaj. Grazzi tal-li salvajtni mulej. Użani millum il-qoddim u għatini ġuħu għaċ għal-kelma tijak. Mulej qaddis, għamel minni dak li trid int. Grazzi tal-wird kbir li inti għandek għalija fi Kristu Ġesu. Grazzi li taħdem fija bil-qawwa tal-Ispiritu qaddis tijak biex xajnejja jinfetħu u qalbi tirċivi il-revelazzjoni ta' dak kollu li inti għandek għalija. Dan nitolbu minn qalbi fisem Ġesu Kristu li l-ak missir u permessa l-qawwa tal-Ispiritu Santu. Amen, amen. Hallelujah. Amen. Thank you, Jesus. God bless you, as aħwa, intom tal-YouTube, il-paċi ma'kom, narawkom nar is-sibt fis-7 ta' filgħaxija u l-ħadd fil-għodu fl-10. God bless you. Pija, għatuni da' xej mużika jew praise and worship team.